Il-ballun issa mhux il-Partit Nazzjonalista, l-isfida tal-partit issa mhix tal-Partit Nazzjonalista ma tal-Partit tal-Labor. Il-kustjoni nazzjonali issa mhux kif ħajġi Adrian Delija, għax Adrian Delija iddeċida lesta d-deċiżjoni tiegħi imma sa jagħmel il-Prim Ministru wara li ġustament feraħ illi ġi eżonerat u sa jagħmel b'dawk illi ma ġewx eżonerati u kulħadd jafu huma mmettew illi għandhom dak illi hu kuntent li issa ġi stabbilit li m'għandux. Mela allura kemm iktar Joseph Muscat għandu jitlob li tintrefa' responsabilità, għandu jerfa' responsabilità u wkoll fejn hemm fatti issa mhux allegazzjonijiet, mhux kif jgħid ir-rapport buġejja suspetti, fejn hemm fatti illi għandu nies ministru fil-gvernoli tiegħu li għandu l-ola uffiċjal tiegħu illi għandhom kumpaniji bħalma u qed jgħid importanti li issa jien meħlus minn kollox li m'għandix. X'in tagħmel hekk trid imbagħad tibda tara x'inhuma l-affarijiet l-oħra. X'inhuma l-affarijiet l-oħra li għadhom pendenti fil-pajjiż. X'inhuma l-affarijiet l-oħra anka ta' korruzzjoni li rridu nitkellmu dwarhom. Imma jekk ħanibqgħu nitkellmu fuq dik, ħanibqgħu waħlin. In-nies ma jemnunix. Mela nkunu kredibbli. Ejja ngħidu we call a spade a spade. Ejja ngħidu fejn żbaljajna u ejja nibdew nitkellmu biktar saħħa u biktar kredibilità fejn hemm il-provi, fejn hemm il-fatti. Daħħalt il-qorti protest ġudizzjarju biex jiena ninsisti u jekk hemm bżonn nibqa' dej biex il-qrati jordinaw għax hija prerogattiva tal-AG biex inkunu għadna kollox, illi l-oppożizzjoni jkollha kopja tar-rapport għax inkella jinħoloq żbilanċ politiku.